Il-ġimgħa filgħodu kompla jinstema' l-appell fil-każ tal-eks assassin Godwin Sherry u Charles Pulis. Id-difiża mmexxija minn l-avukati Dr. Gianella De Marco u Dr. Joe Giglio iwrid filmati fejn Lawrence Gregg, wieħed mill-allegati vittmi ta' stupru u abbuż sesswali, jidher ineżża t-tifel ta' 12 sena qalb numru ta' rġiel waqt speċi ta' bachelor's party. It-tifel li jidher li qed jiġi mneżżew wkoll wieħed mill-allegati vittmi ta' abbuż sesswali mill-eks assassin. Gianella De Marco saħqet li dan l-atteġġjament ta' Gregg qajjem diversi dubji, waqt li saħqet li l-istess Gregg kien qabad f'diversi okkażjonijiet jikdeb. Id-difiża qajmet ukoll suspett hekk kif intqal lill vittmi kollha fil-każ qabel ma kienu jitilgħu jiġdu fil-qorti kontra ż-żewġ assassin kienu jiltaqgħu fid-dar ta' Lawrence Gregg. Min-naħa tagħha l-prosekuzzjoni mmexxija mill-avukatessa Elaine Rizzo mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qalet li mhux minnu li kien hemm xi qbil ma' Lawrence Gregg biex il-vittmi jivvintaw stejjer dwar l-abbużi li saru fuqhom. Qalet li fil-fatt il-vittmi tkellmu wara li kien tkellem Lawrence Gregg xi ħaġa li turi li ma kien hemm l-ebda ftehim ta' dan it-tip. Il-prosekuzzjoni fakret kif fl-okkażjoni partikolari social worker kienet ankarat lil wieħed mill-assassin imqanqal sesswalment waqt li kien fil-kumpanija ta' wieħed mill-vittmi. Is-soċjetà hija mweġġa b'dan il-każ u jenħtieġ li ssir ġustizzja mal-istess soċjetà u mal-vittmi, sostniet il-prosekuzzjoni. L-appell ġie tiferit tas-26 ta' Ottubru sabiex dakinhar jingħata l-ġudizzju.